Fl-2018 saru mal-400 attività kulturali e kif il-Belt Valletta kienet inkurunata il-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Il-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018, Jason Micallef, qal li din is-sena kienet waħda ta' suċċess e kif il-parteċipazzjoni kienet waħda kbira. L-għajta tagħna ta' kultura aċċessibbli għal kulħadd, li l-kultura tiġri warajk, li ma tibqax biss fil-Belt Valletta, li tmur f'Għawdex, li tmur f'komunitajiet differenti, il-żieda fil-parteċipazzjoni, l-ammont kbir tal-udjenzi f'dak kollu li organizzajna naħseb hemmhekk jindika li Valletta 2018 verament kienet festa tal-poplu Malti u Awċi kollu. F'dawn l-attivitajiet involvew ruhom madwar 1000 artist li 350 minnhom huma magħrufa internazzjonalment. Il-professjonalità deret fil-ftuħ ta' Valletta 2018 fl-attività 4 pjazzett, fejn fl-4 pjazzett sewlenin tal-Belt kien hemm spettaklu mill-aqwa. Fost dawn kien hemm isfin akrobatiku fi Pjazza Tritoni, projezzjoni fuq il-ħajt ta' Kastilja u kor li kanta diversi siltiet quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan. Is-Sur Micallef qal li dan l-avveniment se jibqa' l-aktar avveniment li baqa' jiftakar. Ftuħ uffiċjali kien xi ħaġa speċjali ħafna. Il-livelli fit-teknika, il-livelli fil-loġistika, il-livelli fil-produzzjoni illi lħaqna fil-ftuħ uffiċjali fl-20 ta' Jannar tal-2018 kien xi ħaġa straordinarja illi tallimna ħafna minnha. Barra l-ftuħ kien hemm diversi attivitajiet li kien fihom parteċipazzjoni qawwija min-nies. Fost dawn l-attivitajiet kien hemm il-festa l-kbira fejn għall-ewwel darba fl-istorja tal-Belt l-4 statwi titolari ħarġu flimkien f'purċissjoni. Attività oħra kienet il-Valletta Pageant of the Seas, fejn il-port il-kbir kien mimli attività b'diversi tlielaq tad-dajes u anki qawma bejn il-Forti Sant'Angelo u l-Belt Valletta. Ma tistax ma tissemmix l-opra oriġinali bil-Malti Aħna Refuġjati li ttellet fuq il-fosos tal-Furjana fl-aħħar ta' Wissu u l-bidu ta' Settembru. Attività oħra li resqet l-eluf ta' nies lejn il-Belt kienet l-attività tal-lejl imdawwal, in-Notte Bjanka, fejn il-kapitali kienet kollha attività. L-aħħar attività li għalqet is-siparju ta' Valletta 2018 kien permezz ta' spettaklu fi Pjazza San Ġorġ. Dan it-titlu għal Belt Valletta kellu wkoll impatt pożittiv fuq it-turiżmu. Dawk l-impatti naħseb li huma pożittivi ħafna. Qed ngħid naħseb li għaliex bħalissa għaddej stħarriġ li qed jieħdu ħsiebu l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn qiegħda tagħmel is-sondaġġi tagħha. Issa li l-Belt Kapitali neżet din il-kuruna, dak kollu li sar fl-2018 mhuwiex se jintilef, iżda se jitkompla, e kif twaqfet l-ewwel Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta. Aġenzija li se taħdem biex tkompli x-xogħol li sar f'dawn l-aħħar snin fil-Belt Valletta fil-waqt li taħdem għal proċess tal-għażla għall Kapitali Ewropea tal-Kultura illi jmiss. Din l-għażla se ssir billi tħeġġeġ lil kull belt jew raħal f'Malta sabiex f'libertà jażel li jkun kandidat għal meta Malta jmissa terġa' tieħu dan it-titlu, jiġifieri għal ħabta tas-sena 2030. Ser ikun hemm naturalment stadju ta' kandidatura fil-pajjiż kull komunità ser ikollha aċċess u opportunità illi tapplika wkoll. Din l-Aġenzija ser tara li dak il-proċess tħaddmu u tmexxih il quddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.